Mela nkomplu għaddejn bil-programm Kalamita, tajjart naqra il-ġlek għax issa tibda isħana, naħseb in-nies. Kemm jixirqulek iċ-ċingi. Imma jiena jekk iżlum tajdli il-bes ċintori ma nilbsux. Għax meta kont xxin daqsxejn bdejt nilbes iċ-ċingi biex joqgħod iktar komdu. U indu ngħid illi iċ-ċintorin jagħmel ħafna ħsara fil-fatt. Anke ma żaqqek mal-ġieli pereżempju ġieli jkollok il-marka tal-bokla pereżempju. Iċ-ċingi huma verament tajbin għal kulħadd. Jekk tibda tużhom kejn ma titlaqhomx minn fuq. U jienek il-jeans ma jkunx is-sikkat. U ċ-ċintor ma jkunx is-sikkat ma nħossniex komda. Tara mintom in-nisa kollox is-sikkat. Tkunu tridu. Waj Marissa. Mela, tilbsu kollox hekk magħhom. Forma, di forma. Mhux skont ikun jixraqlek, skont ikun jixraqlek. L-għonet kejn tafli fil-familja tagħna. Xiġifieri, mhux hekk fil-familja Kalamita. Kejn, missieru għal-kuġin tiegħi. Ekku. Mi kejn nitħassrek. In-nannu tiegħu jiġi tiegħi. Le ma tantx tax aħna vera nirrispettaw il-xulxin. Bla dubju. Il-familja sajt. Għax in-nannu tagħna kun jomu sajt. Issa sajt, illum tox tinkwieta fuq il-lob u hekk. Billi nagħmluha daqsxejn l-aħħar waħda. Tkun fuq kejn stess ma jimpurtax. Issa nitkellmu fuq il-lob ukoll. Il-kunjom sajt, dak kejn sajt. Sajt ġejn mit-Tunezija, Said. Fil-fatt hemmhekk jgħidulu Said. Fil-fatt anke hemm post ismu hekk ukoll. Said minn hemmhekk. Jiena sibt żammit it-Tunezija wkoll, ġie wieħed security jiġru warajja. U kif jippronunzjawh? Żammit. Imma jidher konsonanta. Ma tinħass, xu? Le, jgħiduha b'saħħa. Eħe, eterġa. Għax fi żmien in-nisa Maltin. Said. In-nisa Maltin tħaltu mal-irġiel Tunezini u bil-kontra. Ġifieri jekk tmur Tunezija inti jgħidulek Malta ħanina ħobża u sardina. Ħobża u sardina, ekku. Dik qed tfisser għax aħna meta kienu missirijietna meta kienu kellhom il-ġuħ. Tiġa jedna mhux se nitkellmu fuq il-lob, tox tinkwieta. Għax illum ħan dedikaw għall-kejn. Ma ħanamlu biċċa żgħira rokna. Biex nedukaw ukoll. Said tfisser mid-djalett Arbi tal-Maghreb l-imqaddes. Ekku. Tara. Mela. Kejn 40 ġimgħa kont magħna nirringrazzjawk. Ilu magħna snin, naħseb Anzi, nieħu l-opportunità fejn nirringrazzja lilek Alfred l-ewwel nies, nirringrazzja lit-tim kollu ta' Kalamita biex tajtuna opportunità oħra għal biex nsemmaw leħinna bħala fondazzjoni. Kien jaħdem ma' Kalamita ta' ftit żmien Ftit-żmien kien għadu żgħir. Long time ago. Kien għamel ftit żmien imma ma kontx iddejjat magħna, mbagħad kien ġieħu opportunità aħjar. Tista' tgħid kienet waħda mill-ewwel opportunità ta' xogħol tiegħi. Ekku. Kemm hi ħaġa sabiħa. Vera ma kontx naf, vera ma kontx. Kalamita artisti ħarġu ta' bħal kejnu. Ma kejn illum papata bil-familja u kemm Billi papa. Wieħed. Ħajja laqfa jfawwis. M'għandek xi nepotijiet u da. U familja kbira. Mela, ħan nitkellmu ftit fuq il-lob. Stef, pereżempju, jiena fis-sajf jekk ikolli ċans, dis-sena ma nafx, immur cruise imqarta 5 jew 6, il-cruise inħobbu jiena. Għax min ikollu l-opportunità jfaddalu jmur. Tajjeb? Għalhekk alla jrid sajf ieħor se jkollna bħala Kalamita. Biex dis-sena ma rridx nintrabat minħabba impenji ġodda kif taf inti ma stajx nintrabat fuq safar. Imma, irrid ngħid il-kejn, pereżempju jiena jekk ħammur cruise u suppost għandi 4 ijiem, jekk alla jrid, għax minn torqod f'pajjiż u tisbaħ f'pajjiż ieħor. Dik xi ħaġa vera sabiħa. Imma plas li inti relax, ġifieri toħroġ mill-kamra, ħassib il-restaurant, mhux ħatoqgħod tivvjaġġa bil-karozzi. U għandek kollox l-entertainment u għandek il-kazino. Il-kazino normalment ikun fin-nofs, ġifieri n-nies jgħaddu minnu biex taqsam għan-naħa l-oħra. Normalment il-kazino jobdi l-liġijiet, ġifieri ma jiftaħx meta l-vapur ikun wieqaf. Fil-għaxija jiftaħ normalment, meta jibda jivvjaġġa. Għax ikun f'pajjiż ieħor kejn, dik forsi r-regola tgħidilna inti għaliex jagħmel hekk. Imma jiena nieħu budget miegħi. Ngħid isma' għandi 500 euro pereżempju, jew 300 euro, ngħid daw għall-kazino. Għax nieħu pjaċir, ma mmurx il-kazino biex insir senjur,
Ma naqsirit, noħu pjaċir, l-ambjent joġobni, ġifiri, li nara il-nis jilabu u daqqar baħt. U jena mmur maħabib tijaj, inselmila minna u maħabiba tijaj, Mrs. Kuxkiri u Mr. Kuxkiri, u noqdu nitqu noqdu fej xurxin. Ġiri per eżempju ħriġna. Għall-atmosfera. Iva, għax il-kazino jġibulek emmek fuq il-kruz jġibulek id-drinks eħin kollu. Ġifiri joqdu jduru miegħek tu pjaċir. Pampering yourself, how pamper yourself kif tejda. U aħna ġili, aħna tlieta, per eżempju, ġini li smajtek jien ħafna drabi tajt illi l-lob għandu jkun ta' zvok entertainment, mux li. Imma lob bil-għal. Bil-għal, da bil-għal. Per eżempju, aħna x'namlu bejnietna, ngħidu noħorġu per eżempju l-lejla 50 euro kull wieħed. U jirbaħ minna naqsmuhom. U nirbħu biex l-għada jkonna għassara toħra, ta' mux biex nejxu bihom. Namlu tajjeb hekk aħna. Tagħmel tajjeb ħafna, inti tista' tqis lilek innifsek għalfet bħala ġukatur responsabbli bħal eluf hemm barra ta' ġukaturi li jilagħbu b'limitu, jiġifieri inti għandek limitu ta' budget, kif qed tgħid tajjeb ħafna inti, l-importanti li kemm jista' jkun ma taqbis dak il-budget u ma taqbis il-ħin li inti tiddedika fit-tali kazino. Tajjeb li ngħid li l-kazinos fuq cruise liners huma wkoll liċenzjati skont il-ġurisdizzjoni, ħafna minn kazinos fuq cruise liners huma liċenzjati wkoll mal-awtorità Maltija għall-lob. U iva, barra milli żżomm mal-limiti tiegħek għandek iż-żomm bilanċ. Ġifieri inti għalfet tisemmi sejjer vaganza. Inti ma tqassamx il-vaganza tiegħek skont il-kazino, inti tqassam il-vaganza tiegħek biex kemm jista' jkun ikollok bilanċ fl-attivitajiet. Mhux tqatta l-ħin kollu tiegħek f'kazino, imma tissepara l-ħin skont l-attività. Jiġifieri ħin għall-kazino, ħin għall-familja, ħin għas-soċjal, eċċetera, eċċetera. Kien jekk tippermettili mill-esperjenza tiegħi meta mmur il-kazino fuq il-cruise. Jina, per eżempju, Malta ma mxej ħażin li tmur ta' imma ma mmurx, ma nitħajjarx, rari. Darba l-aħħar li mort, jina u xaħat ieħor konna qegħdin San Ġiljano għalli barrani u għalli morru tal-kazino. Kif li ironikament jiena post li qatt ma mortu għal-kazino. Imma rridu għadu attenti għax mingħajr ma trid tiġi edict mbagħad, per eżempju, meta l-esperjenza tiegħi fuq il-cruise, teħel ma s-sidġuħe, mo speċjali k-tirbaħ, u hemm xi ħaġa. Hemm xi ħaġa. Meta tirbaħ. Hemm xi ħaġa, pereżempju, urbaħt 300 euro, jew 500 euro. L-aħjar li tagħmel plub ieqaf itlaq uħudhom. Għax inti tkun tirbaħ iktar u normalment titlifhom dawk. Titlifhom. Infatti. Kapaċi li tajt tisma' daqshekk. Diki, infatti l-aktar każijiet li nsibu ta' ġukaturi li jaqgħu fil-vizzju huma dawk li jerbħu somma sostanzjali fil-bidu meta jibdew jerbħu. Għaliex? Għax huma jdaħluha f'moħħhom li l-arbaħ darba ħaterġa' terbaħ meta ma jkunx il-fatt. Kif qed jgħid tajjeb Alfred nistgħu noħorġu dan l-ispunt bil-intervista wkoll li tajjeb nieħdu l-benefiċċji kollha li joffri l-lob tal-azzard, il-pożittiv, tissoċjalizza, inti forsi tħobb tirriskja daqsxejn u rriskjajt imxejt mal-limiti tiegħek. U nżommu f'moħħna wkoll riperkussjonijiet li sfortunatament jekk niżżersqu b'mod rikorrenti mill-bilanċ tagħna nistgħu naqgħu fihom. U kemm jista' jkun ġej is-sajf, issa semmejni qabel l-intervista, ħafna nies forsi jkunu barra mix-xogħol, aktar ħin liberu u ħin ta' mistrieħ. U hemmhekk forsi it-tentazzjoni biex persuna jilgħab lob tal-azzard tkun ikbar. Ejja ħalli f'dak il-mument li aħna nagħmlu dik il-famuża bet, dik il-famuża spin. Nżommu mhux li nfusna biss ġo moħħna imma nżommu wkoll il-familjari tagħna. Ħalli jekk niżżersqu nżommu f'moħħna dawk l-aktar viċin ta' qalbna. Is-servizzi huma 24/7 Iva, s-servizzi huma 24 siegħa, wieħed 777, chatline, one-to-one sessions. Meta għandi nċempel fuq il-1-777. Sawa. Meta nħoss li għandi tista' ċempel għal aktar informazzjoni mhux bil-forsi kollok vizzju. Isma' jiena imma jien nista' nċempel pereżempju jew ma ttikx il-liġi, pereżempju jiena
ninduna li għandi t-tifel, per eżempju, qed jilgħab ħafna. Iva, mela bil-qalb kollha. Nista' min bħala ġenitur inċempel u ngħidlek isma' għandi t-tifel qed jilgħab ħafna, x'irrid nagħmel? Iva, tista' ċempel fisem il-qrabat tiegħek imma ħaġa waħda rrid Ma hu insostni jrid hawnhekk. bil-konsens tiegħu imma. Bil-konsens tiegħu. U t-tieni ħaġa, anke jekk iċċemplu mhux bil-konsens tal-ivvizzjat, irid ikun l-ivvizzjat li jdaħħalha f'moħħu Li li għandu bżonn għaddej lajnuna. minn Imma sara li għandu ħankunu bżonn. ċari, ma nistax inċempel mu wara daru, veru. Kemm jista' jkun li għaliex għax Għax għal xejn. ir-reperkussjonijiet ħajkunu għar. Ma kultant kun hemm min ikun irid forsi parir, forsi xi jom Parir, li kollha parir, bżonn mela, mhux mela. vera. Iva kemm int fit. Kemm hu fit. Għax illum għandna lil Dwayne magħna joħsibna llum. Wasalna biex nagħlqu ma kejnax naf li għandu appuntamenti ieħor importanti. ekku. Aħna nirringrazzjawk Nirringrazzjalilkom għal darbohra. u anke l-Aġenzija. Yes. Il-preżenza tal-Aġenzija tagħkom huwa importanti għax di tal-lob Waħda tal-azzart. mill-irkejjen favoriti Alfred tajjeb li ngħid. Min jaqa' fil-vizzju tal-lob kbir tajjeb Reperkussjoni huma korro. tkissru familji Iva. u ħankun ċar twettqu suwiċidi. Ekku. Għax inti ma tkunx tista' tlaħħaq tiġi msallab kulħadd jiġri warajk biex tqalsu u l-bniedem Alla ħares qatt ma tafx xi fettillu jagħmel. Allura nżommu l-bot minn reperkussjonijiet u nimxu dejjem ma' responsabilta. Taqsekku. Għax imbagħad biex tilab tibda tagħmel id-dejn, tibda tissellef Oslo. minn hawn, tissellef blużura, ma jħalluk xkwiet, ikissrulek il-familja. Ikun minna li Mela, kien ħatirbaħ, ma tirbaħ qatt. jiena nixtieq nappellek kemm xi ħadd f'dis-sitwazzjoni jersaq lejn l-Aġenzija. Għax imbagħad jigwidawkom huma x'irid isir, anke fejn jitlu pulizija. Ekku. Naqblu, għax imbagħad ħafna drabi jkollok titiddaħħal il-pulizija. Ekku. Għax tant tasal ħażin, fi stat ħażin li tibda tiġi meddet. Ekku. Speċjalment jekk ikun hemm rapporti għal fedu u nagħlaq hawnhekk ta' postijiet li fihom ikun qed isir lob tal-azzart illegali, importanti li iċċemplu fuq il-1777 tinformawna aħna naħdmu id fit mal-awtorità Maltija l-lob. L-awtorità għandha dawk li nsejħulhom enforcement officers u jmexxu skont il-liġi. Importanti li tgħaddu l-informazzjoni u tirrapportaw fuq postijiet. Grazzi. Grazzi lil Kane Sajt. Grazzi ħafna. Fisem l-Aġenzija l-Lob responsabbli. Nawguraw lek is-sajf it-tajjeb. Ekku, u s-safra it-tajba lilek għalfejn. Grazzi ħafna. Mela Grazzi waħdu ħafna. żejjer jien mhux ħajodni. U forsi niltaqgħu għal-pizza aħna. Jekk Alla jrid. Pizza tajba. Bil-alkol. Ekku. Grazzi ħafna lil Kane, nħallu fidej direzzjoni għal dak li jmiss.